Ħamid Saleh, Sirjan ta' 45 sena li jaħdem bħala kaħħal u jgħix il-Fgura, inżamm arrestat brabta mal-legat każ ta' traffikar uman u akkużi li ħasem f'organizzazzjoni kriminali u wieġeb mhux ħati għall-akkużi miġuba kontrih. Fil-qorti intqal kif fl-14 ta' Settembru li għadda daħlet dgħajsa bl-immigranti fis-sigħat bikrin ta' filgħodu f'Dellimara. Huwa ġie arrestat jumejn ilu. Mill-investigazzjoni tal-Pulizija ħareġ li xi Sirjani kienu ħallsu ammont ta' flus biex iġibu l-qraba tagħhom f'Malta. Intqal li Saleh allegatament huwa wieħed mill-organizzaturi u rċieva xi flus mill-qraba ta' dawk li ġew bid-dgħajsa. Intqal ukoll li dan ma kienx l-unika reat tiegħu hekk kif wettaq reat ieħor f'Awwissu. Id-difiża talbet għal ħelsien mill-arrest fuq il-bażi l-akkużat ilu f'pajjiżna għal numru ta' snin, għandu lil martu u wliedu jgħixu Malta u għandu proprjetà. Barra minn hekk intqal li għandu fedina penali netta u għaddew diversi xhur mir-reati. Il-prosekuzzjoni qalet li l-imputati għandu influenza kbira fil-komunità Sirjana u jsifer regolarment lejn l-Iran, it-Turkija u l-Libja. Il-prosekuzzjoni oġġezzjonata l-ħelsien mill-arrest għax hemm aktar nies li jridu jixhdu u jridu jiġu arrestati aktar nies. Ġie rimarkat ukoll li huwa jospita bniedem li jgħix f'pajjiżna legalment fir-residenza tiegħu. Il-qorti ċaħdet it-talba għal ħelsien mill-arrest tal-akkużat. Intant brabta mal-istess każ tressa l-qorti Khalef Hussein, Sirjan ta' 28 sena li wkoll baqa' jinżamm arrestat u wkoll wieġeb mhux ħati għall-akkużi miġuba kontrih. Fil-qorti intqal li allegatament ir-raġel ġabar żewġ persuni li ġew traffikati Malta illegalment li jiġu it-tfal toħtu minkejja li ma ġabarx flus għal dan. Minkejja l-prosekuzzjoni u d-difiża qablu li jammetta, il-Maġistrat Charmaine Galea qalet li l-inqas involviment f'reati li jipperikolaw is-sigurtà tal-Istat huwa gravi ħafna. Id-difiża talbet għal ħelsien mill-arrest fuq il-bażi li kkopera mal-Pulizija. Il-prosekuzzjoni min-naħa tagħha oġġezzjonat għal din it-talba minkejja li ġiet innutata differenza bejn żewġ każijiet. Intqal ukoll kif iż-żewġ familjari tiegħu m'għadhomx f'pajjiżna. Il-qorti ċaħdet it-talba għal ħelsien mill-arrest.